Fil-ġimgħat u x-xahar li ġej, il-Gvern se jixxi 3 sede prinċipali ta' qdiet mużikali. Dawn it-3 soċjetajiet mużikali li għamlu tanġid fis-soċjetà u li kienu f'riskju serju li jispiċċaw jitkeċċew il-barra, issa se jkollhom is-serħan tal-moħħ li mhux se jiġu żgumbrati mis-sede li ilhom jokkupaw għal diversi snin. Dawn it-3 soċjetajiet se jnaqdu ma' 7 proprjetajiet okkupati minn soċjetajiet mużikali li issa l-Gvern u s-sit tal-binja li minna joperaw dawn is-soċjetajiet. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici spjega kif il-Gvern ħa din l-inizjattiva biex jisalva dawn is-soċjetajiet mużikali li huma s-sisin tal-Festa Maltija f'kull komunità. Kollox diġà dħalna fit-12 il-kuntratt illi bihom salvajna allura 12 il-soċjetà mużikali differenti. 7 minn dawn il-kuntratti huma finali, ġifieri mhux biss konvenju, imma għamilna wkoll il-kuntratt u fadal 5 kuntratti finali oħra xi jsiru. Aħna qed naraw illi fil-jiem li ġejjin, ġifieri mhux iktar tard mix-xahar li ġej, inkunu għalaqna il-kuntratt finali fuq 3 oħra. Huwa fisser id-deċiżjoni tal-Gvern bħala waħda importanti għat-tisħiħ tas-settur kulturali, speċjalment meta wieħed iqis ir-rikonoxximent riċenti mill-UNESCO tal-Festa Maltija bħala wirt intanġibbli tal-umanità. Li fil-mument li s-sit il-Gvern isir is-sit ta' dawn is-soċjetajiet, il-soċjetajiet mużikali dawn it-12 li semmejt se jħallsu kera lill-Gvern. Jiġifieri dawn xorta waħda kienu jħallsu l-kera lill-privat, issa se jħallsu lill-Gvern, naturalment tiġi aġġustata skont dak li huwa ġust f'dawn iż-żminijiet. Min-naħa tiegħu, James Pearsall, iċ-ċermen tal-Bord Amministrattiv tal-Każini u s-sede li nxtraw mill-Gvern, spjega li din is-saga bdiet minn meta dawn il-każini li kienu numru sostanzjali ġew affaċċjati biex jagħtu lura dawn il-proprjetajiet l-insident tagħhom wara li kienu mikrija. B'hekk fi kliemu, il-Gvern daħal qolti minn forċina biex jgħin dawn l-qdiet li għandhom ir-rwol kruċjali f'pajjiżna. Nies li għandhom xelta kbira fil-volontarjat. Għax aħna naħsbu l-Gazin tal-Banda imorru dawk l-4 minn nies li jmorru ġol bar. Dawk l-4 anzjani li jmorru hemmhekk biex joqgħdu jitkellmu ftit. Imma hemm altru minn hekk, hemm il-kwistjoni li hija sabiħa ħafna tat-tagħlim tal-mużika. Daw il-Gazini jgħallmu il-mużika b'xejn biex surmastrijiet tal-banda diretturi surmastrijiet li jgħallmu one-to-one u itellaw il-daw l-istudenti l-allievi għal ċertu livell. L-aħħar mis-sensiela ta' sede li ġew mixtrija mill-Gvern kienet dik tas-Soċjetà tal-Aqda Mużikali San Pietro fil-Iktajjem bir-Żebbuġa li ġiet akkwistata b'investiment totali ta' €1,100,000.